Fix-xhur li ġejjin il-Gvern se jibda joffri servizz tal-iscreening tal-kanċer tal-on tal-utru. Darba kull 5 snin il-Gvern se jibda jibgħat għan-nisa ta' bejn il-25 u l-35 sena biex jagħmlu l-iscreening. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari Chris Fern waqt li kien qed jieħu sehem fuq il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Dan jkun jinvolvi dat-test li mbagħad nibgħatuh il-laboratorju u ħafna drabi nkunu nistgħu naraw jekk hemmx bidu kmini ħafna ta' kanser tal-utru. Hija l-kanser tal-utru għadu wieħed mill-kansers komuni li ħalli devastazzjoni fuq min jaqbdu. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern tkellem dwar il-parkeġġ fl-Isptar Mater Dei u qal li se jinbena parkeġġ ieħor bi 340 spazju. Car park ġdid illi ħajkollna f'Mater Dei jekk il-permessi jinħarġu kif qegħdin nitolbuhom ikollna spazju. Għandu raġun ħafna, ikollna spazju ta' 340 sit ġdid.